Wara li b'mod esklussiv one.com.mt żvela li ħareġ avviż ta' infurzar biex il-lukanda Jerma titneħħa jew titwaqqa fi żmien stipulat, l-Awtorità tal-Ippjannar ħabbret uffiċjalment li ħarġet avviż ta' infurzar ieħor f'dik li kienet il-Mistra Village Holiday Complex fix-Xemxija. Dan ukoll bħal Jerma kien żvilupp fuq medda kbira ta' art li tħalla abbandunata l snin twal. Il-Mistra tkopri medda ta' art ta' 28,500 metru kwadru, ħafna minna art mibnija. Tkellimna mal-Kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjannar li qal li l-infurzar f'dan il-każ huwa simili ħafna tal-Jerma. Orajt, is-sidien huma differenti, imma hija fi stat ta' abbandun, hemm stat ta' periklu, kważi iktar milli hemm fil-Jerma. Hija sajt li hija ħafna ikbar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjannar staret magħna li l-fatt li nħareġ avviż ta' infurzar għal dawn it-tip ta' żviluppi jindika li f'għajnejn dan il-Gvern kulħadd huwa l-istess taħt il-liġi. Butiġieġ stqar li l-Jerma u l-Mistra mhumiex każi iżolati. Hemm numru ta' sajts ġewwa Ġibqa. Din l-abilità li tittieħed azzjoni saret possibbli biss grazzi għal firda tal-MEPA f'Awtorità tal-Ambjent u oħra tal-Ippjannar u l-bidla fil-liġijiet li dan ġabet magħha. Dalwaqt ħirġa white paper fuq multi li kien tħabbar fil-budget li għadda ta' multi fuq bini kummerċjali fiż-żona tal-iżvilupp li huwa abbandonat jew li qed ikerraħ l-ambjent u wkoll hemm il-pass imbagħad li min ma jħux azzjoni l-Awtorità tista' tidħol u tieħu azzjonijiet. B'hekk siti li qed ikerrħu l-ambjent Malti wawċi ma jitħallewx ikomplu jeżistu f'dak l-istat. Dan ma jfissirx li jitneħħa dritt tal-iżvilupp fl-istess medda art. B'dan il-mod ikun jista' jsir żvilupp f'art li bħalissa qed tintela biss minn kruwa u żdingar.